konferenza, tieni sezzjoni, nibdew billi ngħidu talba, ringrazzjaw Ġesu, grazzi Spiritu Santu, tal-li ħad titkellem minn fomm il-lejla, Spiritu Qaddis, grazzi tal-li se tużani biex tibni l-poplu tiegħek, Spiritu Santu, grazzi Mulej Ġesu tal-li din il-kelma tinżel f'qalb fertili Mulej Ġesu u tagħmel il-frott li jibqa'. Grazzi Ġesu, grazzi Spiritu Santu. Illum ħan nitkellmu fuq obeżità spiritwali. Nkellem kien blawċi. Kulħadd jaf bniedem obiż, bniedem oħxon, jeħxen għax jiekil ħafna u ma jagħmilx exercise, ma jaħlix enerġija. Jekk ma jkellux xi komplikazzjonijiet oħra. Ma qed nġib quddiem għajnejja l-obiż, dawk in-nies ħuxnujn li naraw fuq il-YouTube, dawk in-nies li jkunu ħuxnujn hekk dejjem jieklu u jispiċċew, laqas jistgħu jiċċaqalqu, jispiċċew tont li jeħxienew li issa ikellim bżonn lil min jgħinhom biex jibidlu, jgħinhom biex isajrulhom. Għandu bżonn jiġu niedi, għandu bżonn il-ħadd ieħor. Issa la jistgħu jinħasslu waħedhom, la jistgħu jitbaxxew għax tant li ġew ħuxnujn. U l-istess l-obeżità spiritwali. L-obeżità spiritwali ikunu nies li dejjem jieklu, dejjem iridu jisimgħu u tajjeb li nisimgħu il-kelma tal-Alla. Ikunu nies li ma jitilfux service jisimgħu fuq YouTube u nisimgħu u jisqatmu biżejjed, dejjem iridu nisimgħu. Wow, kemm kienet prit sabiħa dejk, wow! Imma jnofu x'iridu nagħmlu, jufu x'iridu jagħmlu dawn in-nies u jieħuġu minn dak il-beb u ma jagħmlux waħda milli jisimgħu. U aħna msejħejn biex inkunu doers of the word, aħna rridu nkunu minn dawk li nagħmlu l-kelma, mhux minn dawk li nisimgħuha biss. Inkella ħankunu qiesna il-Fariżej. Nisimgħu u naħsbu li aħna issa I know it and you don't know it. Jiena tajjeb inti m'intejx. U ħaniġu dok it-tejp, ġifieri importanti li nisimgħu iva. U imma rridu neżerċitaw dak li nisimgħu. U l-istess bħala obeżità naturali, dawn li jisimgħu il-kelma u ma jagħmluhiex jiġu niedi ukoll. Ma jkunux jħessuhom f'gotu. Dawn in-nies jiddependu minn ħadd ieħor jekk raw il xi ħadd għandu bżonn xi ħadd jitlob miegħu. Ejjew tilbu miegħu il dok. Ejjew kellmiew il dok għax mhux int. Pereżempju, ħafna minnhom dawn in-nies biex qed ngħid biex ma jitilgħux għall-altar course, ħafna minnhom dawn in-nies taruhom dejjem jitilgħu għall-altar course biex jieħdu l-anointing minn dak il-pastor ġel ieħor minn barra. Ukiel, ħanieħu dak li għandu dok u ħanieħu dak li għandu dok. Nemmin bl-altar course nemmin li tirċieva ħafna u nibqgħu nitilgħu għall-altar course, imma mhux għax nitilgħu għall-altar course, l-anointing qiegħed fake. L-anointing qiegħed fake u l-anointing jiġi permezz tal-obbedjenza l-kelma tal-Alla u l-obbedjenza tirrekjedi sagrifiċċju. Okay. Jiġifieri, nibqgħu nitilgħu għall-altar course, nibqgħu nitilgħu għandna bżonn lil xulxejn, għandna bżonn nitolbu għal xulxejn. Imma jekk aħna ħanibdew nitilgħu għall-altar course u nibqgħu l-istess, tista' titla' kuljum. Għax jekk ma ħatamil xejn, ħatibqa' fejn int, ħatibqa' tħissik stak. Imma l-Ispiritu Santu qiegħed fake biex juża lilek personali. Irejt li kellu relazzjoni ma' kull wieħed u waħda minna. Irejt li ikellmik lilek personali, tek ir-revelazzjonijiet tiegħek. Irid jagħmel ħwejjeġ kbar minnik, ara x'għamel Ġesu fuq is-salib biex aħna ikun jista' jkollna relazzjoni miegħu. Wow! Relazzjoni mal-Alla ta' ara s-sagrifiċċju għamel għalina. Jiġifieri għax mhux int.
Jiena kint ngħid mhux jien dejjem nibqa' lura u biex ġejt hawnhekk kien veru challenging għalija, imma għax mhux jien. Jiena fil-ġisem m'iniex kapoċuj, imma l-ispirtu ta' ġo fija huwa aqwa minn dak li hemm fid-dinja u nelbu lill-ġisem u nimxu bl-ispirtu. Ħanejdirkom il-verità tidejdirkom il-verità, in-ġimgħa ma norqodx. Għax qed kullu newdin. Ma nikilx, ma tantx jiena m'għandix ġuħ. Imma aħna ħanimxu bil-ġisem jew bl-ispirtu. Ma l-ispirtu irrejt u kieku qed le ma kienx ħankun ferħana xorta. Għalkemm rid neħlisem ma xorta ma kienx ħankun ferħana għax l-ispirtu irrejt. Okay? Ġifieri, ejja ħankunu minn dawk li nelbu l-ġisem, avulija għal-ġisem ħajjiġbit, il-ġisem ma jridikx tagħmel l-affarijiet Alla, ma jridx, ħajjiġbit bil-qawwa, ġifieri. Ma ħafna jiġu l-mulej u għandhom perspettiva naqra imċajpra. Jiġu lejn il-mulej u issa ġejna l-mulej mistennew li issa barked biss u issa ħajkelli ħafna finanzu issa l-problemi. Daqshekk issa jien qiegħda mal-mulej, sa no problem, barket, wedet, aħna ta' Kristu. U problemi xejn. U ninsew li okej, il-barket huma tagħna, il-wedet huma tagħna, imma Ġesu jirrekjedi minna jgħidilna li mewt għalik innifsik, it's not about you. It's not about you. It's about him. Eżatt. Ġifieri, jekk ġejt għand Kristu biex tieħu l-barket u biex tkun tgħix sewwa f'din id-dinja, okej, sewwa. Imma ħabejb, tittiġħad dan il-ġisem. U biex tiġħdu ħajrek jiddi naqra sagrifiċċji u ħadboti fil-ġisem biex tgħidlu le, imma l-ispirtu ġo fejk u aqwa. Mela ejja ħanneħħu l-fokus minn fuq il-bżonnijiet tagħna, minn fuq dak li għandna li rridu għalina u x'ħan niksbu, x'ħan jieħdu u nitfgħu il-fokus tagħna fuq kif ħan nagħmlu l-ġejt, kif ħankunu ta' barka, kif ħanħibbu lil xulxejn, kif ħanilħqu lil dok il-mitluf. Għax wara kelli aħna għalhekk ġejna sal-voti, issa li aħna sal-votoj ma jistax ikkonna nibqgħu sal-vota waħedna, le? Good news bħal dejk ma tistax tħallija. Sorry. Ma tistax tħallija għalik biss, inkella tkun wiċċik tost. Tiridu nxandru dak li jagħmel Ġesu magħna ħalli ħaddieħor dak li huma miftuħejn, dak li jridu, dak li qegħdin ifittxu, isibu. Dal-għodu, ngħidilkom dejn dal-għodu, jienu kien ġejja mar-roġul. Imma wara ħammurru x'imkien, ħammurru naraw lil waħda u qedlu ħammur bil-Bolt. Mela ġejna għadon tal-Bolt u qed inkellmu fuq Ġesu. U beda jgħidlej, wow, yesterday, il-bieraħ kint qed nitlob lil-mulej biex jurini l-verità. Wow! Issa kieku jiena Kieku nubża jien ngħid u min jaf x'ħajejdlej u min jaf u forsi ma jilqgħux il-Vanġili. Okej, jekk ma jilqgħux. Aħna xogħolna li nxandru. Jiġifieri, wow, ħadd pjaċir. Qedlu hekk u hekk, miegħu qedlu kien ġejja mar-roġ. Wow, thank you sister, beda jgħid thank you. Kien qed jibda jemmin li hawn Ġesu fid-dinja, hija taw. U niżil il-Bible app u ħajibda jaqra l-Bibja u ħajjiġi l-Knisja. Qedlu hawnhekk tittiġej. Qedlu hawn fa wassaltni llum. Jiġifieri jekk inħarsu l-ħajja ta' Ġesu naraw li Ġesu ma ġiex biex jiġi servitu. Jien kemm naqra l-Bibja qatt ma rajt li Ġesu ġeja biex jieħu biex ikun sewwa sa mhux qed ngħidilkom li m'għandix inkunu sewwa aħna mbirkejn, grazzi mulej. Imma Ġesu ġeja biex iservej, ġej biex jaqdej l-ħaddieħor, ġej biex ifejjaq, ġej biex
iwitti triq għalina biex u jurina aħna kif għandna nimxu. F'din il-ħajja, kull wieħed waħda minna jista' għandu dak killu li għandu bżonn biex jimxej bħalma mexa Ġesu fuq dil-Lord. Wow. Ġesu qalilna ħobb lil mulej dan il-kmandament ewlieni. Ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, moħħok kollu, u ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Issa, aħna fin-natural, meta ma kienx inwildi mill-ġdejt, qastajna nħibbuh b'qalbna kollha, b'moħħna kollha kif ħanħibbuh. Ma stajniex inħibbuh għalhekk kreaw dawn ir-reliġjonijiet għax qatt ma stajna rridu nippruvaw nilħqu lil Ġesu ma nħibbuhx għax bl-Ispirtu Talla fik biss tista' tħibbu. Mela issa li rċivejna l-Ispirtu Talla fina, issa nistgħu nħibbu lil Alla b'qalbna killa, b'moħħna killa, b'dok killu li għandna, u issa nistgħu nħibbu lill-oħrajn. Ukiel. Ġifieri minn hawn jiflow jak illix l-ewwel irridu nsiru nufu lil mulej, irridu nqattaw il-ħimmijew, nirċievu l-imħabba tiegħu u għax issa irċivejna l-imħabba tiegħu, għax irċivejna l-imħabba tiegħu u mħabba kbira, issa nistgħu nħibbu lill-oħrajn. Ukiel. Imma jekk il-fokus ħajibqa' fuqok u għax dok qalli hekk u għax liħor qalli hekk u għax ħatta li għax liħor qalli, jekk ħatibqa' il-fokus fuqok ma tistax tagħmel dok li qallik Ġesu biex tħibb lill-oħrajn. Ġifieri don kmont nagħtikom kmandament intom dixxiepli. Għax jekk intom dixxiepli, dona mhux jekk trid, don kmand. Ngħidilkom bil-Malti kmand. Tidu tħibbu lil Alla b'qalb imkilla u tidu tħibbu lil xulxin. Highlight bħalma ħabbejtkom jien. Kif ħabna Ġesu? Kif ħabna Ġesu? Met toħajtu, mhux met, toħajtu għalina. Ġifieri aħna daqshekk iridu nħibbu l-xulxejn. Mhux noqogħdu nżimmu l-graġġis, ġlied ġod il-Knisja, frida ġod il-Knisja. Graġġis ġod il-Knisja, noqqos ta' maħfa ġod il-Knisja, aħna dixxiepli ta'. Ġesu qed jikmandok biex tħibb lil-għajrek bħalma ħabbejtkom jien. U nħibbu l-mitluf u nservi. It's not about you. It's not about you. Mattew 16:24, jekk tiddu ssibuha. From the Lord. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa, trid issalva ħajtuk. Titlifa ta' mela? Titlifa ta' mela? Min irid isalva ħajtu jitlifa, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Oħra, Galatin 2:20. Pawlu jgħidilna ngħix. Imma mhux iżjed jien iżda jgħix fija Kristu. Mhux iżjed jien, mhux iżjed int, imma jgħix fija Kristu. L-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Oħra, tidu oħra, Galatin 5:24. Dawk li huma ta' Kristu salbu il-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Mela inti trid issalbu lill-ġisem, inti għandek l-Ispirtu Talla fejk biex tagħmel hekk, għandek il-qawwa dak killu li għandek bżonn. Imma inti trid tagħmel xi ħaġa min-naħa tiegħek. Xi ħadd xi tħiss lil mulej jgħidlek mur kelmu l-dok. Ħajjiġi leħen ieħor jgħidlek faħħat. Ħataqgħod xojt men.
ħataqgħod imma tittamil posta f'idej u tgħid iva. Tista' tagħmel pereżempju tgħid tara ħanibda ħanagħmel strateġija li kull jum irid inkellem persuna waħda. Tagħmel hekk tkun qed tkellem 30 fix-xahar, 60 f'xahrojn, 90 fi tlieta. Wow! Jiġifieri il-ġisem qatt ma ħajħallejk tagħmel l-affarijiet tal-Alla. Jien niftakar għall-bidu kien tinħiss li għandi jekk imur nkellem il xi ħadd biex tmur isek fuq xi ħadd tibda tkellmi u tista' naqra diffiċli. Niftakar kien immur u kien tinħiss xiftejja jibjudu. X'inhi tgħid fuq bħalissa. U jien nkellem dak ħsibijiet qed tgħid li jien baħnuna qed tkellem mhux veru, gidba. Mhux veru. Ġifieri ġieled dak li qed jgħidlek il-ġisem għax dik gidba. U imxej bl-ispiritu. Għaddej bil-problemi tiegħek. Titlifx il-fokus. Titlifx il-fokus għax il-ħajja kellha problemi bħalma nofu. U il-problemi jiġu biex inti tibda tqisik bħal tinsa għalfejn il-pjon tiegħek qiegħed hawn. Tibda tiffoka fuq għax bħalissa għandi l-problemi jien u għax minix qiegħed inħiss nisew. U nispiċċaw li meta min irid itelfik milli tagħmel dak li Alla għandu għalejk mill-Ispiritu tal irid jagħmel fuq iktar ħajbat li ma qed timxi bil-ħass. Huda għandik oħra, problema oħra, problema oħra, problema oħra. L-aħwa kemm għandek problemi jossa, u sa ħadd tibda tgħixha għalejk. Għax għandek ħafna problemi biżżejjed biex ma għandekx nifs tagħmel xi ħaġa għal mulej. Mela waqt li għaddej mill-problemi tiegħek, inti għandek l-Ispiritu Santu, għandek il-helper, għandek il-comforter, għandek min jifmik, għandek ma min tiftaħ qalbek u jifhem u qed iħiss miegħek dak kollu li inti qed tħiss. Imma titlifx il-fokus. Ibqa' isma' lil ħaddieħor, ibqa' ħibb il ħaddieħor, ibqa' lil ħaddieħor, ibqa' evangelizza, ibqa' mur il-fellowship, ibqa' mur għat-tolb, ibqa' għamel dak li qed tagħmel. Tħallix dan l-affarijiet u l-problemi tal-ħajja iwaqfuk mill dak li Alla jrid jagħmel. Ħallej il-problemi ta' din il-ħajja jkunu challenge. Challenge għalejk biex inti tissaħħaħ fl-ispirtu u tikbir. Soldat qabel imur għall-gwerra imur ħafna training u tufu kif ikun training tas-soldat kemm jgħaddej u jgħidu ġew iċċew u jgħajruh ġew iċċew u joqgħod hemm u jieqaf. U l-istess aħna problema bring it on. Aħna b'saħħitna. Ħadd ma jieħu pjaċir ta' bil-problemi u ħadd ma jieħu pjaċir ta' imma dawk il-problemi qegħdin ikabrow, dawk il-problemi qegħdin isaħħuk. Ħadd titgħallem timxi iktar fl-erf u ħalli li l-problemi u l-ġeħ tiegħek tibda inti issa tora kelli kompassjoni iktar għal dak li qed iħiss dok. Għal dak li qed iħiss dok, ħalli dal-problemi jġibu kompassjoni fejk għal dak li għaddejjin bħalik. U l-iktar dak li għaddejjin bħalik u ma jofux li l-ġesew, msikin. Iżajja 43 jgħidilna, anke jekk tgħaddi mill-ilma, jiena miegħek. Jekk taqsam ix-xmajjar ma jerqux. Anke jekk tgħaddi min-nar ma tinħaraqx u l-fjamma ma tibilekx. Għaddej mill-problema, għaddi m'intix ħadd inħaraq, m'intix ħadd ereq, imma dal-problema ħatoħroġ minni rebbieħa. Tinsiex li aħna qegħdin niġġieldu mill-vittorja u ħadd qatt ma mor għall-ġlieda u kien diġà rebaħ imma aħna rebbieħejn diġà. Mill-qabil. Mela ejja ħanħassu għal dawk li ma jufawx lil ġesew. Ejja ħankunu ħanħibbu minn dawn in-nies. Ħajkenna kompassjoni għal dawn li taruhom forsi jitkiju, taruhom forsi
jagħmluha tal-bulis, ma tafx int wara dik il-qalb. Wara dik il-qalb xem, wara dik id-daħka xem. Ma tafx int, il-mulej bis-sjof. U aħna responsabbli, aħna responsabbli jekk inxandru l-Vanġilju u ma nxandrux b'imħabba. Ġifieri aħna nistgħu ngħinu aħna li rċivejna l-imħabba perfetta tal-Missier. Aħna nistgħu ngħinu. Aħna l-problemi tagħna ma jkissruniex. Aħna nistgħu ngħinu lil dawn in-nies. Mela jgħan nibdew minn hawn nħebbuhom u mhux biss inxandru l-Vanġilju, imma ejja nkunu l-Bibja li qatt ma fetħu. Ejja nkunu l-Bibja li qatt ma fetħu, mhux biss inxandru l-Vanġilju. Eżatt, jekk ħadd tiffoka fuq id-batijiet tiegħek u l-problemi tiegħek, ma ħadd tagħmel xejn minn dok li Alla irid jagħmel bik. Alla irid jagħmel ħwejjeġ kbar minn kull wieħed waħda minnha. Mela ejja nkomplu nagħmlu, dok li nagħmlu ma nitilfux il-fokus. Mela eżatt, l-għadu qed jippruva jġib l-attenzjoni fuqok, qed jipprova jġibik tħares lejk innifsek wara. Kemm inti batow turqut, fejn sejri fil kemm inti għajjen. Urqut, mhix biex tagħmel l-affarijiet tal-ġifieri iktar ma ħatimxej b'dok li tħiss, iktar ħajkellik. Għandi dar juġan illum mhux ħammur mela l-ġimgħa ta' wara ħajarġa' juġek. Mela mhux ħankellmu l-dok għax maġġil dejjem ħajkellik xi ħaġa x'tagħmel, ħadkun maġġil dejjem. Għax ħajjimlilek il-ġurnota, ħajgħajjek bl-affarijiet tiegħek u xogħol u l-faċenti dad-dor. Kemm m'għandix tagħmel m'għandix ċans. U mbagħad wasal il-ħin biex nitlu kemm jinbinas. U biex inqatta' l-ħin mal-mulej kemm jinbinas. U biex nkellem il-brother jew ngħin il xi ħadd li qiegħed fil-problemi m'għandix moħħ, I'm too depressed with mine. Ġifieri ejja ħanżommu l-fokus. Daħwa, nibqgħu committed u nibqgħu nagħmlu dak li qegħdin nagħmlu. Ġesu jgħidilna fit-2 Korintin jgħidilna biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef, tħissik dgħajjef illum. Il-mulej ħajjur il-qawwa tiegħu bid-dgħajjef bid-dgħajjef. ħajjur il-qawwa tiegħu. Iżajja 40:29-31 ħansiba. Iżajja 40:29. U li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil minnu bla saħħa. Jintelqu żgħażagħ u jgħajjew fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellgħu l-ġwienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Mela ejja minn hemm jekk għandek il-problemi farfar aħsil wiċċek u oħroġ kompli għamil dak li qed tagħmel. Tħallix il-problemi jżummok, tħallix it-toqol tal-ħajja inessejk mill-pjon ta' Alla għal ħajtik. Mela jekk trid tkun ferħan, mhux billi tieħu, mhux biex titlawnek biex tieħu u tirċievi, b'dutuj. Titnaqqas mill-obeżità għax dan it-tajtil tal-lum, otuj. Ibda billi tiddeċiedi li tħibb. Li tiffoka fuq kif kemm ħatqatta l-ħin mal-mulej ħalli minn hemmhekk jibda jiflowja killix. Muġewħ intej għandek xi ġieħ, mur itlob ma' xi ħadd muġewħ. Ibqa' committed għajjen titlifx il-fokus.
Mu talik innifsik, jekk inħibbu l-Ġesu vera, rridu naruha bl-azzjoni, nieqfu ngħidu jien naf kemm inħibbu l-mulej, jien naf kemm inħibbu l-mulej. Urej, ħaġixxej, urej fejn il-imħabba tiegħek, uri kemm tħibbu l-mulej jieħu pjaċej. Sal-mulej jħibbik dejjem, mhux qed ngħid li jħibbik għax tagħmel, mhux qed ngħid li inti salvot bl-opri tiegħek, imma come on, ma tistax tgħid li inti tħibb il-mulej u ma tagħmel xejn. Fejn il-imħabba? Urini, ejja ħanaqraw ġagbu. Ġagbu 2. Ġagbu 2:14. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jorijiex fl-email tiegħu. Jaqgħu tista' ssalvah din il-fidi jekk ħuk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum. U wieħed minnkom jgħidilhom morru bisliem, isħnu u kulu sa ma tixbu bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem. X'jiswa dok? Qed tgħinu qed tħibbew daqshekk? Le, taddeħ biżmien qiegħed fil-verità. Hekk ukoll il-fidi jekk tkun weħida u ma jkollix l-email, tkun mejta fija nfisha. Imma xi ħadd jista' jgħid int għandek il-fidi u jien l-email. Urini l-fidi tiegħek mingħajr l-email. U jien nurik il-fidi tiegħi mill-email tiegħi. Inti temmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew. U dan ix-xjatan ukoll jemnuh u jitredu. Pos, ix-xitan ukoll jemmin li Alla hu s-Salvator. Mela mhux għax tgħid is-talba tas-salvazzjoni inti solfta. Ix-xitan jemmin f'Alla u jitwerwer minnu u x-xitan jemmin li hu s-Salvator. Ma nax nemmen, għax jiena nemmen għax jiena nemmen f'Alla u nemmen li jiena s-Salvator. Min inti salvat. Imma x-xitan jemmin u x-xitan ma jagħmilx waħda nsir rebellius u jagħmel il-kontra u jiffuka fuqu u killix kif irrid jien u l-irrid jien. Ħankomplu. Imma kif ma tridx taf iblaħ li jint li l-fidi mingħajr l-email hija firħa. Jaqgħu Abraham missierna mhux mill-email kien iġġustifikat meta offra lill-ibnu Iżak fuq l-artal. Kif kien ħatura l-fidi ta' Abraham kieku ma morx offra? Tgħidu jien għandi l-fidi. Jien għandi l-fidi, urini, letu, mhux ħanieħdu fuq l-artal. Imma taf kemm għandi fidi jien. Imma le, ma rridx. U kif bil-ħila tal-email, bekk tara kif il-fida ħadmet jitfid, stanna. Jaqgħu Abraham is-sena mhux bil-email kien iġġustifikat meta offra lill-ibnu Iżak fuq l-artal. Bekk tara kif il-fida ħadmet jitfid mal-email tiegħu. U kif bil-ħila tal-email il-fidi laħqet fl-aqwa tagħha u seħħet l-iskrittura li tgħid Abraham emmen lill-Alla u kien dan li ġġustifikah u għalhekk huwa msejjaħ ħabib tal-Alla. Taraw mela li l-bniedem ikunu ġustifikat bl-email mhux bil-fidi biss. Hekk ukoll Rahab iż-żienja jaqgħu mhux bl-email kienet iġġustifikata meta laqgħet il-messaġġiera u batithom mit-triq oħra. Għax bħalma l-ġisem mingħajr ir-ruħ u mejjed hekk ukoll imejt tal-fidi mingħajr l-email. Tifhmu nix ħażejn, minix qed ngħid li biex issalva tittoqgħod taħdim il-ħin killu wara ma tieħdunix ħażejn. Aħna ma nsalvawx bl-email tagħna, nista' noħroġ hemm barra, immur naħdem inqassam killix, nista' nuti killix kull Monday, nista' noqgħod nissallab u nitkaxkar għall-kubtejja mal-ort u nagħmel is-sagrifiċċji għax hekk ma nitfgħux il-fidi tiegħi f'dak li jagħmel Ġesu fuq is-salojb
u nħalleh jitrasformu l-ħajti, ma nistax insalva. Ġifieri mhux bit-tajjub tiegħi, nifhmux ħażejn, ma nistax insalvaw bl-email tagħna. Nsalvaw b'dak li għamel Ġesu. Imma il-fidej mingħajr l-email mejda. Mela ejja naqraw Efessin 2:8. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom. Ġifieri mhux bis-saħħa tagħkom tista' mhux tagħmel m'hemmx. U titilfus il-puttinu u m'hemmx. Imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Imissa ħanisimgħu l-vers ta' wara. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Mela issa għax inħibbuh, issa għax irċivejna grazzja kbira, issa ħanuruha fl-email tagħna, issa ħajjitna tiġi trasformata, issa ħanħallu l-Ispiritu Santu jibdilna. Dik il-fidi veru li ħanħallu l-mulej jitrasformuna u jibdilna. Ġwanni 14:12 jgħidilna tassew ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li nagħmel jien u akbar minnhom qed jagħmel. Ġifieri ma qed jistenna xi ħaġa ma li nagħmlu aħna. Ġifieri jixtieq, Ġesu jixtieq, mhux biex joqgħod biex noqogħdu inħissuna issa għax issa rrid nagħmel għax inkella. Ġesu għamil li għamil biex jitik l-ispirtu tiegħu fejk biex ikun jista' jilħaq ħafna nies bejk. Qabel kien Ġesu qiegħed f'post wieħed, issa kemm hawn Ġesu, ħatibqa' żommu għalejk, come on. Ejja neħduha b'dik il-perspettiva, ħatibqa' żommu għalejk. Ġesu għamil sagrifiċċju bħal dok, x'għandar lest killix lest. Inti kemm tiftaħ ħalqok biss. Kemm tiftaħ ħalqok u tħalli l-mulej jimleħ biss. Ġifieri il-feed day ħadd ipproduċi l-email. Aħna kif nufu li Ġesu jħibna? Nufu li Ġesu jħibna għax għallik jien inħibbik. Mhix għalhekk għax jekk Ġesu għalna kieku Ġesu għalna jien inħibbikom għamil xejn. Ma tafx li jħibbik, fan naf, jħibbni x'għamil. Jisik bħal x'għamil għalija biex jħibbni do. Ġifieri nufu li Ġesu jħibbna għax rajna x'għamil għalina, ħajtu biex aħna nsibuha. Mela biex tkun taf li xi ħadd iħibbek, irid jagħmel irid jurejk. Ma tistax pereżempju xi ħadd jgħidlik li jħibbek u veru jimxi miegħek ħażejn, ma jitix kosok, ma jqattax ħimmijak, ma jikkalkolokx li tgħidlu jisbu waħda ħireġ u minn waħda dieħlu u mill-oħra ħireġ, ma jikkalkolokx. U ma nafx ma mbagħad kull jum jgħidlik I love you. Taf kemm inħibbik jien. I love you. Inti x'ħadd tgħid għax qallek I love you. Ħadd tgħid dara kemm iħibbni miskin. Qalli I love you imma. Mbagħad jgħidlik sorry, mbagħad ngħidu l-għada l-istess, imma taf kemm inħibbik jien. Ma kieku veru tħibb. Turi, veru. Ġifieri actions speak louder than words. L-azzjoni, aħna bl-azzjoni rridu nuru x'nemmnu, bl-azzjoni rridu nuru kemm inħibbu, bl-azzjoni tagħna, il-klem fieraħ, x'tiswa? Eżempju, kemm nagħmlu sagrifiċċji fil-familja tagħna, mat-tfal tagħna, u kemm nagħmlu għal jimu niċċaħdu mill-affarijiet tagħna, forsi jinnof, forsi m'għandekx flus biżżejjed u tiċċaħħad mill-affarijiet tiegħek biex tkun tista' tixtri l-affarijiet li tfal u nagħmlu sagrifiċċji. Pereżempju,
anki li tbiddil in-nepi li tfol, mhux dejjem kien ikelli appetite jien, noqgħod nximm ir-rieħa. Fim? Jiġifieri tagħmel li tagħmel għax tħibb u mhux għax ikellik appetite. Jiġifieri mhux dejjem ħajkellik appetite tagħmel. Il-ġisem ħajkellu appetite dejjem joqgħod relax. Dik għal-ġisim dejk, ma jekk aħna nimxu bl-ispirtu mela jridu noħorġu minn ġol comfort zone tagħna, ma nistgħux noqogħdu nimxu bħalma jgħidilna l-ġisim. Ġifieri xorta nagħmlu him, avolja ma jkennex appetite għax inħibbu him u għax inħibbu him ijwa nagħmilha. Nagħmel sagrifiċċju u nagħmilha. Mela għaliex x'inniġġu biex nuru l-Alla l-imħabba tagħna għalfejn noqogħdu nimxu bl-appetite. Fejn jidħol l-affarijiet talla qisu bħal jibda jdur kelli x'magħna f'daqqa waħda x'illum ix-xita u le nissejra xelgħu xi pillum għax illum ix-xita. U fejn jidħol l-affarijiet talla qisu bħal neħduhom for granted. L-affarijiet talla qisu iwa sar li jibqa' ħanagħmel l-affarijiet li l-importanti li għandi bżonn nagħmel u l-affarijiet talla u iva mbagħad wara u mbagħad ħanqatta naqra ħin mal-mulej u għajjien u mdam u tispiċċa torqod. U qed ngħid ġifieri ġġieli ġrut li mhux qed dan il-messaġġ għalija wkien by the way għal kulħadd. Ġifieri hija ħallej ma nimxux bl-appetite u kif inħissu għax inkella ħanispiċċaw nimxu fil-ġisem mela. U aħna msejħejn biex nimxu bl-ispirtu, mhux bil-ġisem. U Ġesu għandu qalbu ħiel u jaruna bħala l-arusa tiegħu. So relazzjoni intima mal-missier qisu bħal dejjem irridu aħna minn għandu għax irridek u għax għandi bżonnek mulej urini l-imħabba tiegħek, mulej imlini bil-puċi tiegħek, mulej tini dejk, mulej salvu l-tfal, mulej irrejt, mulej. Irrejt. Imma xin niġu mbagħad biex nruħ l-imħabba tagħna għax ix-xita. Illa ħabina. Xita l-lum, ħanoqgħod id-dor, u iva, xorta ħanisimgħek, xorta ħanismagħha tolbix, nismagħha fuq il-YouTube. U iva, ma nifilħux tagħmlu naqqa sagrifiċċju żgħir biex nuru l-mulej, jien m'għandix appetite. Imma għax inħibbik għalejk ħammur. Mulej m'għandix appetite, nagħmel il-priet kajjen jaħmur hemmhekk fuq il-polk. Le, marrejċ, fil-ġisim marrejċ nagħmel hemm dal-affarijiet, il-ġisim ma jħallejx, ma jrejċ. Imma Ġesu għax inħibbik iwa. U xin tagħmel hemm dal-affarijiet veri tkun ferħan, veri, xin tkellem il xi ħadd fuq Ġesu. Kemm tħissik ferħan wara? Għax inti dok li inti l-ispiritu ta' ġo fejk jifraħ. Għax inti dok mhux il-ġisim. Kemm tifraħ, Xint kemm ħadd pjaċejr dal-għodu. Xin qallijek dok, wow, ngħidlik, veru. Ġifieri ħanħallu il-mulej jużona u tgħid għax-xien, u tgħid għax-xien mhux għax jiena mhux għal dok imsejħa, jiena mhux evanġelist. Jiena biex innaddaf, jiena biex nagħmel l-ikel. Le, inti għandek l-Ispirtu Alla fejk. U l-Ispirtu Alla ma tox ħajtu għalejk biex tagħmel pastizz u biex tagħmel biċċa pizza u biex tnaddaf għax kulħadd jagħmlu mingħajr l-Ispirtu Alla kulħadd jagħmlu veru. Ġifieri ħanħallu għafu li aħna fil-ġisem maħnex kapoċuj nagħmlu l-affarijiet, imma ħana fdaw lill-Alla li iva jiena m'iniex kapoċu mulej. Imma bil-qawwa tiegħek u bis-saħħa tiegħek iva ħanagħmilha. Ġifieri dawn l-affarijiet ma nagħmluhomx b'obbligu jew biex insalvaw, jew biex iħibni iżjed il-mulej, għax
la ħajħibbik iżjed għax tagħmel. Per eżempju, ma jħibx il-pastor iktar minnik jew iktar minnik għax jħibna killa l-istess, mhux min jagħmel l-iżjed. Ma aħna nagħmlu għax aħna nħibbuh u rċivejna maħabba kbira u issa għax nħibbuh rridu nagħmluh ferħan. Nħobb pjaċir nagħmel l-affarijiet li Ġesu jħobb pjaċir bihom għax nagħmlu ferħan. U l-ispirtu tiegħi nħissu jifraħ. Allura jien hekk farħana wkoll. Ġesu jgħid min iżomm il-kmandamenti tiegħi. Danu li jħobbni. Danu li jħobbni. Tħibbew lil mulej. Min iżomm il-kmandamenti danu jinħobbni. Jekk tħobbni għamel il-kmandamenti tiegħi. Jew żomm il-kmandamenti tiegħi. Il-kmandamenti tiegħi mhux la tagħmilx adulterju, la tisraqx, dawk qegħdin miktubejn f'qalbik. Il-kmandamenti tiegħu huma tnejn, tħib lilu l-ewwel u tirċievi l-imħabba tiegħu. U għax issa inti għandek l-ispirtu Alla fejk, issa awtomatikament inti ħatamil l-oħrajn killa, għax jekk tħib inti la ħadd tisraq, għax jekk tħib inti mhux ħadd tixtieq dok l-għandu ħaddieħor tittotoy. Ġifieri meta tħib inti qed twettaq il-liġi u l-kmandamenti. Ġifieri Ġesu ma qadx jiddejjaq jinżew ħerwen ħuta. Meta bniedem tneżżaw ħerwen ħuta neħħejtlu d-dinjità tiegħu killa. Taħseb li Ġesu kellu abtojt, baża wkoll Ġesu u beka imma għax ħebb il-missier l-ewwel wieħed u ħebb lilna għamilha. Kien hemm riġment soldotoj, 600 soldot, riġment imdawr miegħu kulħadd jgħaddih biżmien, min qed jgħaddik biżmien u jippersegwitok lilek. Forsi hemm xi tnejn. Ġesu kellu 600 soldot imdawru miegħu jitgħu jiżżufjattaw bih din id-daqqa minn taħħielek erwen mdendil ma salujb. Ma kellux abtojt, żgow fil-ġisem ma kellux abtojt. Żgow li ma kellux abtojt fil-ġisem imma għax ħebb lilek u lilek u għaxxol lilek għamilha b'ferħ. Għafu li jabota u kemm botaw kien jof kellix ħajjiġrej. U kien jof kif ħajittaqbu jideħ u x-xew kif ħajħissu diħil ġoroso u dawk id-daqqiet biex inti tkun infejjeq. Killix kien jof minn qabil. Imma għamilha. Kieku seta kien junfuħ nafħa u jaqlib imkilla. Imma rett jagħmilha għax ħebbik. Mena kif ħabna jew u taħajtu għalina nħibbu aħna u niċħdu dan il-ġisem u mmutu aħna wkoll għax inħibbuh. U jeħtieġ li mmutu wkoll biex ħaddieħor jura l-Kristu fina, nħallu l-Kristu jaħdem fina. Jekk ħanibqgħu ħajjejn mhux ħajaraw lilna. Nxandar il-Ġesu mbagħad jarawni rrabjota, u mbagħad jarawni dejjem wiċċ indonnota, nxandar il-Ġesu mbagħad jarawni proud, u naħseb li hemm xi ħaġa, nxandar il-Ġesu u ma nimxi sewwa man-nies. Ġifieri mhux billi nxandru l-Ġesu, il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa, imma kemm semgħu fuq Ġesu dawn in-nies? Semgħu ħafna fuq Ġesu, min jaf kemm ġew abbużoti minn semgħu, min jaf kemm ġew tagħtu ta' ħażejn. Ejja ħanħalluhom jaraw xi ħaġa differenti fina, ejja ma nkunux bħal nies li xandrulhom u forsi beduhom fluk ġibuhom lejn il-mulej. L-aħħar darba kint qed nora klip fuq il-YouTube u veru l-ispirtu tiegħi ittaqqal. Tnejn ġiex nisa qegħdin ixandru bil-mikrofon fit-triq u jgħaddu wieħed miskejn kien qiegħed għaddej fix-xogħol. Ma rajtu jagħmel li mxejn, laqas li kieku.
Hakarjaba xakatarjaba. I bind you, Satan. I bind you, Satan. Ek għad ix-xandru l-Vanġili u don. I bind you, Satan, bada jgħidilin. Ma kienx qed jimmanifesta, ma kien qed jagħmel xejn. Ek nxandruh il-Vanġili. Oħra. Qed tiġbdilha bil-kamera, qed tgħidilha neħħi l-kamera minn idek. Qed tgħidilha, no, I don't want to be filmed. Ma rridx inkun iffilmjat, neħħini. U l-oħra baqgħet tara bil-kamera. Fejn il-kompassjoni u l-imħabba fejn? Hekk iridu nxandruh il-Ġesu, no, u niffilmjok. I'm gonna call the police, I rebuke you, Satan. Hekk nxandruh il-Ġesu. Ġesu wara kompassjoni mal-midnibta. Ġesu kien kellu kompassjoni u mħabba u jekk nxandru l-Ġesu b'dan il-mod, aħjar ma nxandruh xejn. Min iridu l-Ġesu tiegħek? Jien ma rridewx, jiena ġejt l-elmu, jien kieku ma naċċettaħ żgur. Jien ġejt l-elmu lej għax rojt l-imħabba u rojt bniedem differenti bil-komplement tad-dinja. U għamil impott fuq ħajti, tal-bniedem. Wow! Kemmu differenti donna mhux bħall-oħrajn. Kieku kien differenti, kieku kon bħall-oħrajn, ma sibla għaskint niftaħ l-Bibja, dak jgħid li read the Bible. U ġet qoddimi kienet il-Bibja, murtantum u tiġi qoddimi. Imma għax għamil impott f'ħajti kemm kien differenti jew. Batta, kieku kien sal-voċ miegħi, kieku kien rude, qabla għaskint naqbada. Sarem mill-mulej kien jilħaqni minn ximkien ieħor. Għax il-mulej li jsibik. Ġifieri imma ejja ħankunu ħanuru l-imħabba, mhux billej inxandru l-Vanġilu biss. Ġifieri dawn in-nisa nammira il-boldness tagħhom ta' mhux qed ngħid xejn, ġifieri nammira kemm huma bold, imuru ġo shopping malls u jxandru, ġifieri jxandru l-Vanġilu, ġifieri tkun bold, ġifieri biex tagħmilhi. Sawwa, imma ħej, mbagħad fejn tidħol kompassjon u x'in ikunu one to one jagħmlu dak l-affarijiet. Aħjar ma tippridka xejn, Ejja ħantuhom il-ħejn in-nies, ejja ħanisimgħu dak li għandim f'qalbi, mhux tippridkulhom biss, fejn taf int mhix għaddej. Dak il-bniedem isimgħu taħt ċans jitkellem, x'għandarlu l-Ġesu importanti għax inti bil-imħabba tiegħek biss ma ħatamil xejn, ġifieri tifhmux ħażejn, ma nħibbiwx u żiżi u l-Vanġilu nippruvaw ndawruh, il-Vanġilu jibqa' li jew. Ġifieri teħdunix ħażejn li għax biex ma tweġġewx ma xandawx mhux hekk. Mal-Vanġilu nuru l-imħabba tagħna, nisimgħuh, ikenna kumpassjoni għalih, ngħinuh naraw x'għandu bżonn u ngħinuh ukoll. Sar il-ħin. Ġifieri ħajkenna kompassjoni, darba minni kiena qegħdin nevanġelizzaw u kien hawn waħda. U jien nkellema fuq Ġesu, veru ma laqgħetux il-Vanġilu, bdiet tajjarnu u tajjat, ma bdejt nura fija bdejt nura weġġat. U ħallejta tajjar u ħallejta tiżvoga u tellet saqajjek fuq il-bonk u l-Ispiritu Santu ħajlajt jur il-papuċ. U l-papuċ kien imqatta. U qabatt il-portmonoj u 10 euro kelli, 10 euro. U tajtila u rajta tinbidil, qalba nbidlet xi ħaġa ġa fija baqgħet hekk ara. Ma qalitx kelma oħra, tra Jesus loves you, u ħallejta. Imma qed ngħidlek ma nkunux platti ċeċku nagħmlu ħiessu ma nagħmlux impott. Għax mingħajr l-imħabba ma għandna xejn. Ġifieri noqogħdu attenti. 1 Korintin 13:2 jgħidilna kieku kelli d-don tal-profezija u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu. Kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa li nqanqal il-muntanji imma ma kellix imħabba jien ma kont nkun xejn. Zero, jekk ħaxxandar il-Ġesu, in-nies qegħdin iħarsu lejk. Jridu jaraw xi ħaġa differenti fejk. Issa qegħdin aħna mhux kellha niżbaljaw iwa, mejja nimxu b'imħabba, ma nifhmux qed nipprova ngħid.
ejja nimxu b'imħabba kulħadd jiżbalja, imma ejja ħankunu umra, ejja ħanħibbuhom in-nies, ejja ħanħalluhom jaraw xi ħaġa differenti fina. Imma jekk jaraw il-frutt tal-Ispiritu fake, xi ħaġa ħadd titriggerjhom lin-nies jgħidu dawn dejjem ferħanin, kemm huma differenti, dawn għandhom ċertu mħabba li fihim, dawn nistra kemm jaħfru, kemm jisik tagħmel li mhux tagħmel li jisu bħal jibqgħu jħibbek xorta dawn differenti, kemm huma differenti dawn. Ħatagħmel xi ħaġa fihim, ħatagħmel impott. U ħajjgħidu, wow, jien irrid dok li għandim dawk, jien irrid inkun bħalhom, wow, kemm huma differenti. Nixtieq iwa rridu l-ġesu tagħhom jien dawk. Differenti, hemm differenza bejn wieħed dejjem irrabjot u jxandar il-ġesu u wieħed li jaraw wiċċu ferħan, dejjem jidħak, mimli maħabba, mimli kompassjoni u l-ieħor jxandar il-ġesu veru, imma l-ieħor dejjem indannat, imdejjeq, għax inti hekk, għax inti hekk, u għax inti hekk. Differenti, differenti ħafna. Mela il-frutt tal-Ispiritu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, ir-rażan. Mela l-frutt tal-Ispiritu inti x'nirċivejna l-Ispiritu Santu aħna għandna dak killu li għandna bżonn biex nimxu bħalma mexa Ġesu fuq dil-Lord. Dak killu li għandna bżonn. U l-frutta tal-Ispiritu, il-frutta tal-Ispiritu hija ġa fejk. Imma tura Kristjoni, għandhom l-Ispiritu Santu ma jimxu b'nuqqas ta' maħfra, ma jimxux fl-imħabba tora. Ġifieri mela il-frutta tal-Ispiritu qiegħda ġo fejk u inti tusta. Imma inti tittamil xi ħaġa min-naħa tiegħek dejjem. Dejjem tittamil xi ħaġa min-naħa tiegħek. Għandek killix lest, imma jirrekjedi li inti tagħmel xi ħaġa fuq issa il-frott jitla fis-siġra xi ikun mqabbad mad-dilja. Ġifieri aħna ma nistgħux nagħmlu l-frott mingħajr ma aħna mqabbdojn mad-dilja veru li hu Ġesu Kristu. Ma nistgħux naħdmu għall-frott, ma nistgħux naħsbu li aħna nipproduċu xi frott mingħajr ma aħna mqabbdin mad-dilja għax Ġesu jgħidilna jiena d-dilja intom il-frijaj min jibqa' fija u jiena nibqa' fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jiġifieri aħna rridu nibqgħu mqabbdin mad-dilja. Rrid ikollna dik ir-relazzjoni intima mal-missier, ma nistgħux naħdmu għalihom aħna. Imma kif ħanattivawhom din il-frutta tal-imħabba? Kif ħanattivawha meta xi ħadd jimxi miegħek ħażejn? Inti ħatħiss fil-ġisem, jgħajrok, jippersegwitok, inti ħatħiss fil-ġisem ħatħiss li m'għandekx appetite timxi miegħu sew, imma ġo fejk għandek il-frutta tal-imħabba u tista' tattivuha. U tista' l-Ispiritu Talla fejk tista' timxi bl-imħabba. Jekk trid int imma. Ġifieri jekk inti tagħżil li timxi bl-imħabba anke meta qed jippersegwitawk, anke meta qegħdin jiġu kontrujk, mal-frutta tal-imħabba ħatieħu get one u get the others free. Għax mal-frutta tal-imħabba ħatirċivu l-oħrajn killa. Għax mal-frutta tal-imħabba ħajkellik il-paċenzja, mal-frutta tal-imħabba ħajkellik il-poċoj, ħajkellik l-għena, l-imħabba tistabar, l-imħabba killa f'daqqa. Mela jekk tagħżel li timxi bl-imħabba, għandek il-frutta tal-Ispiritu killu f'daqqa. Minuta. Ok. Ġifieri d-deċiżjoni li kan baqali. Ġifieri ejja ħankunu differenti, ejja ħanimxu bl-imħabba. Ejja ħanħibbuhom, ejja ħanxandru l-Vanġilju, ejja ħanfejqu l-murda, b'xejn ħattu u b'xejn għatu, grazzi mulej, għax irċivejna mħabba kbira.